Natukom il-lejla tajba u il-miliet it-tajjeb. F'xandira diretta mill-Villa Randil, il-mal kif jafuh Lawċin fil-Belt Victoria, nilqowkom sabiex flimkien ma l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma niċċelebraw il-quddisa tal-miliet. L-isqof wara x-xewqa li din is-sena anki sabiex tiġi faċilitata il-possibilità illi dawk illi forsi matul il-ġurnata ma setgħux jieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-quddisa, tiġi offruta din iċ-ċelebrazzjoni tal-miliet żgur l-aħħar waħda f'Għawdex bħala ħin fil-lejla illi tagħlaq dan il-jum qaddis, il-jum tal-miliet. Il-liturġija daħlitna ftit fil-profond ta' din iċ-ċelebrazzjoni, is-solennità tat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Iċċelebrajna flimkien bħala komunitajiet u l-lejla hawnhekk miġbura f'dan il-post ċentrali imma minn hawnhekk maqudin ma' tant oħrajn fostkom illi forsi ma stajtux tattendu għal liturġija fil-Knisja minħabba illi tinsabu morda jew kwarantina jew minħabba xi sitwazzjoni oħra. Għalhekk il-possibilità l-lejla illi flimkien mar-raj spiritwali tad-djoċesi tagħna niċċelebraw il-ferħ ta' dan il-jum. Il-poplu li kien miexi fidlam ra dawl kbir għaltina l-liturġija f'dan il-lejl qaddis. U hija propju l-liturġija ta' din il-quddisa, l-quddisa ta' nofs il-lejl, tal-lejl qaddis tal-miliet li sejrin niċċelebraw il-lejla propju mill-ġonna tal-Villa Randil. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-miliet it-tajjeb lil kulħadd. Minkejja dak li għaddejn minnu, id-diffikultà li qed ngħixu bħala pajjiż imma mhux biss imma bħala univers din il-pandemija, hemm aħbar tajba għalina l-koll. Anki jekk fuq livell individwali u forsi familjari għandna d-diffikultajiet u l-effetti tal-COVID-19 jinħassu. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-aħbar it-tajba li l-mulej jixtieq jagħtina l-lejla, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiskiet nitolbuh ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tinibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Ejju nfaħru l-Alla fl-imkien għad-doni tiegħu. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba
infaħruk, inberkuk, naturawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, indawwalt dan il-lejl qaddis bid-dija tad-dawl veru. Għamel li kif fid-dinja arafna l-misteru tad-dawl ta' ibnek, ekk ukoll fis-sema nitaxqu bil-ferħ tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-profeta Iżajija li jakkumpanjana matul dan iż-żmien tal-avvent bitħejja għal festa tal-miliet illum iwaslilna l-aħbar it-tajba. Tweldilna tifel, ingħatalna iben. Mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Il-poplu li kien miexi fid-dlam radaw l-kbir. In-nies li joqgħodu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart lena, u ma ferħu qudiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmad li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-argużin, int kissirtom bħal fjum midjan. Għax kull qorq li ħabbat fit-taqtija, kull mantel marrar fid-dem, jispiċċa l-ħruq biex jiklu n-nar. Għax tweldilna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh kunsillier tal-aġeb, Alla Setan, missier għal dejjem, prinċep ta' slim. Kbira tkun setetu u slim bla qis fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwattaqa u jisaħħaha bil-ħaq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu l-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu. Ħabbru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Ħajfirħu s-smewitu titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajfraħ ir-raba u kull ma fih u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Qudiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. San Pawl fit-tieni qari jikteb il-Titu u jgħidlu issa deret il-grazzja ta' Alla li bnedmin kollha. Din il-grazzja hija Ġesu Kristu li ben Alla mammu l-bniedem. Li qed titħabbrilna llum it-twelid tiegħu l-inkarnazzjoni. Deret il-grazzja tal-Alla li bnedmin kollha. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostol il-Titu. Eżis, deret il-grazzja tal-Alla għas-salvazzjoni li bnedmin kollha. Jitrawimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'da żmien u nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżula għalih
poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. irroddu ħajr lill-Alla. San Luqa ixandrilna l-aħbar it-tajba tat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Dan huwa l-Vanġelu tal-Miliet illi ixxandar diġà fil-qudiesa ta' nofs il-lejl u li se nisimgħu issa. Jiet inħabbrilkom ferħ kbir. Illum tweddilkom Salvatur Kristu il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppi wkoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nazaret, u tala il-Ludija fil-belt ta' David jisimha Betlem, għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David, biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet ilha. Ġara li meta kienu hemm Marija l-ilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha fisqietu u meddietu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xiraja fir-raba qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl. U derilhom anġlu tal-mulej, il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom, tibżgħux għax araw, qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li hu il-Messija il-mulej. U bħala sinjal ikolkom dan, issibu tarbija, infisqija u minduda f'maxtura. F'daqqa waħda inaqdu mal-anġlu għad kbir ta' qtajja tas-sema, ifaħru lill-Alla u jgħidu, glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u sliem fl-art lill-bnedmin li joġbu lilu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tarbija, infisqija u minduda f'maxtura. Dan huwa s-sinjal li l-anġlu jagħti lir-rajja, is-sinjal tal-miliet. Nisimgħu l-omelija tal-isqof. Nagħmlu Ewkaristija, nagħmlu qudiesa propju f'nofs ir-rabat, f'dan il-ġnien, fil-Villa Randil. Waqt li għaddejjin karozzi madwarna, kieku matul il-ġimgħa min jaf xaw tal-kummerċ għaddej, min jaf x'mixja ta' ekonomija u ta' flus tkun għaddejja mill-ħwienet ta' hawnhekk u xekk fiċ-ċentru tal-gżira tagħna ta' Għawdex. U qegħdin niċċelebraw propju l-Ewkaristija hawnhekk f'jum il-miliet. Qegħdin infakru illum hekk xi ħaġa sempliċi imma fl-istess ħin xi ħaġa tant essenzjali għal ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Għax ħin toqgħod tara x'inhu l-essenzjal. X'in toqgħod tara l-bniedem x'għandu l-iktar bżonn. X'in toqgħod tara u din il-pandemija qiegħda tallimulna. Aħna mingħajr xiex ma ngħixux. Ħafna drabi u xekk il-ħajja tagħna iġġiebna biex mill-kumditajiet nagħmlu ħafna bżonnijiet, dak li l-ewwel jibda kumdità imbagħad jispiċċa bżonn. Hekk sa 20-30 sen ilu min kellu l-air condition fid-dar. Illum murejx mingħajr air condition. Sa 20-30 sen ilu min kellu l-mobile fil-bot. Imma llum murejx mingħajr mobile. Interessanti għaliex għax dak li darba kien kumdità issa sar neċessità. Imma dak li hu essenzjali, dak li kien essenzjali u dak li hu essenzjali, dak jibqa' essenzjali. U x'inhu dan l-essenzjal? X'inhu dan l-essenzjal? Jekk toqgħod tirrifletti u tgħid mingħajr mobile tgħaddi u jkollok tgħaddi kultant mingħajru, għax tispiċċa jew m'għandekx reception, jew ġratlu xi ħaġa u jkollok tistenna. Mingħajr karozza tgħaddi għax meta tinqala l-ħsara jkollok tara kif tagħmel u tistenna. Mingħajr air condition meta jmur id-dawl ikollok tgħaddi.
Imma x'inhi dik il-ħaġa li aħna mingħajrha ma nistgħux ngħaddu, mingħajrha ma nistgħux ngħixu. Hija ċ-ċelebrazzjoni li qed nagħmlu llum. Fi kliem ieħor hija l-imħabba. Hija l-imħabba l-iktar ħaġa essenzjali. U sfortunatament fil-ħajja tagħna ta' kuljum aktar ma nżidu fil-kumditajiet li jsiru neċessitajiet, iktar qegħdin ninsew li l-iktar ħaġa fil-ħajja tagħna hija ir-rispett lejn xulxejn, li nilqgħu lil xulxejn, li nieħdu paċenzja b'xulxejn, li nħobbu lil xulxejn, li nippruvaw nerfgħu lil xulxejn. Interessanti ħafna l-istorja tal-Vanġelu tal-lum. Kienu ħafna ċensimenti li jinsibu fl-Antik Testament fil-Bibja u kienu ħafna ċensimenti li jinsibu fl-istorja tad-dinja. Storiċi bħal Virgilju, Taċitu, Giuseppe Flavio, storiċi antiki, isemmu diversi ċensimenti. Iċ-ċensiment li skop tiegħu x'kien, għalfejn kien jagħmlu l-imperatur jew min imexxi ċ-ċensiment. Għal żewġ raġunijiet biex ikun jaf kemm għandu nies, ħalli jkun jaf x'forza militari jista' jkollu kemm għandu rġiel, għax dik kienet l-iktar ħaġa importanti, u wkoll biex ikun jaf kemm nies setgħu ħallsu t-taxxa biex jikkontribwixxu għall-imperu, biex jikkontribwixxu għall-pajjiż. Mela iċ-ċensiment l-iskop tiegħu ħafna drabi kien ikun biex min imexxi ikun jista' jieħu minn dawk li jmexxi. Ikun jista' jinqeda b'dawk li jmexxi. Imma meta fl-iskrittura ikun Alla illi jikmanda, illi jordina li jsir ċensiment, interessanti għax il-kliem użat u ħafna differenti. U ħafna mhux murqot il-poplu, mhux murara kemm hemm nies, le. Imma interessanti għax Alla kull meta jordna li jkun hemm ċensiment jgħid mur u erfa l-irjows tan-nies. Mor u għati dinjità lil kull persuna. Interessanti, dan il-lingwaġġ. Il-lingwaġġ li għal-kemm qiegħed fl-iskrittura u antik immadna ma drajniex. Għax iċ-ċensiment illum, is-surveys illum dejjem bl-istess kop isiru. X'nistgħu nieħdu? Kemm ċensimenti jsiru pereżempju mill-azzjendi kummerċjali, mill-kumpaniji kummerċjali. Kemm ċensimenti pereżempju jsiru minn Facebook. Jew mill-Twitter u l-mezzi soċjali l-oħra li nużaw. Kemm għalfejn isiru daw ċensimenti? Biex jaqdu lilna jew nkella biex jieħdu minn għandna. Interessanti għalfejn jagħmel iċ-ċensiment Alla biex jerfa' l-irjus tal-poplu, biex jerfa' ir-ras ta' kulħadd. U Rabbi Ludi li jgħix fil-Medjuevu famuż ħafna Raxi jgħid illi Alla meta jagħmel ċensiment jagħmlu mhux biss biex jerfa' ir-ras tal-poplu, ir-ras ta' kull bniedem, imma biex ikun attent li ma jibqa' ħadd barra. Biex ikun attent li ma jibqa' ħadd barra. Kemm hija loġika differenti dik Alla minn din tal-mexxejja u xek tal-popli. Kemm il-mexxejja tal-popli forsi aħna stess kemm inħallu nies barra. Kemm inħallu nies barra. Saħansitra anki Ġesu spiċċa wieħed minn dawk li baqa' barra. U tiġri din l-istorja fil-kuntest ta' ċensiment. L-imperatur jikkontrolla l-imperatur Ċesari Awgustu, Ċesari Ottavianu. L-ewwel wieħed illi ġie msejjaħ Sebastos mis-Senat Ruman, jiġifieri divin Alla. Il-kelma Awgustu tfisser Alla. Interessanti dak l-ewwel wieħed, Ċesari Awgustu. Ċesari divin, Ċesari Alla. U dan Ċesari Alla rid jikkontrolla, rid jieħu. Waqt li Alla jagħmel il-moviment bil-maqlub. Wieħed irid jitla' minn isfel għal fuq u l-ieħor minn fuq jinżel l-isfel. L-ieħor minn fuq jinżel u jiltaqa' mal-fraġilità tagħna, mal-umanità tagħna. U jsir, mhux isir re jew saċerdot, le, imma jsir l-iktar ħaġa fraġli u dgħajfa u dipendenti li tista' teżisti fuq l-art, tarbija. Hemm xi ħaġa iktar dipendenti mill-bqija, mid-dinja, mill-bniedem, mill-bnedmin l-oħra, minn tarbija le m'hemmx. Għax anke annimal kif jitwieled kif joħroġ pup sa isib mill-ewwel id-driħ tommu u kapaċi kampa waħdu da. Il-bniedem le. Il-bniedem għandu bżonn l-għajnuna ta' ħaddieħor. It-tarbija Ġesu
titwilet fi fragilità assoluta. Għalfejn. Biex aħna jew nitilqu, jew inkella titqanqal fina l-ħnina. Meta tara tarbija tibki, jew titlaq għax ittik rasek, u tagħmel l-għażla egoista, ħammur m'għandix moħħ, m'għandix moħħ nisma', m'għandix abtit nisma', għandi l-inkwit għandi d-batija tiegħi, għandi rasa tuġani, jew inkella tqanqal fik tiftaħlek qalbek u jkollok bil-fors tmur tara x'għandha bżonn. Tmur tgħinha. Ġesu jittwilet tarbija, Alla jsir bniedem tarbija, sempliċement biex iqanqal fina l-ħnina, biex iqanqal fina l-imħabba vera. U l-imħabba vera lejn min? L-imħabba vera b'mod speċjali lejn id-dajjef, l-imħabba vera b'mod speċjali lejn minu fil-bżonn. U din l-aħbar min jista' jifhimha? Min hu għomli? Min ma jipretendejx bħal rajja. Serħu raskom li r-rajja qatt ma pretendew li se jkollhom aħbar bħal dik. Tafux immaġinaw ir-rajja meta raw dak id-dawl, immaġinaw li ġejja s-saħta talla. Serħu raskom li jekk immaġinaw għaliex. Għax dak kienu imwarbin minn kulħadd, misħutin minn kulħadd. Kienu meqjusin bħala imniġsejn. Mhumiex parti mis-soċjetà għax ħadd minnhom ma kien imniżżel fl-arkivju tal-istat tal-gvern, serħu raskom. Mhumiex parti mill-fidi, mill-reliġjon għaliex, għax kienu mniġsi ma stawx jitlu t-tempju. Kulħadd kellu għalihom ir-rajja, kulħadd. Tant li it-Talmud jgħid li m'hemmx razza qar minn dik tar-rajja, it-Talmud u għall-kummentarju jew aħjar it-tradizzjoni orali dak li għaddi minn missier għaliben fil-kummentarju tal-iskrittura. Dak li huma jippruvaw jispjegaw l-iskrittura mbagħad jgħadduh minn missier għal-liben. U tafu xejn ukoll it-Talmud fuq ir-rajja jgħid jekk jaqalek ħmar jew barri fil-bejr, isli tmur tixbru. Imma jekk jaqa' pubblikan jew raj ħalliħem u ħalliħem sakemm tinsieħ biex intmur ma ssibgħux. Jiġifieri interessanti kif kienet is-soċjetà ludija tqejs lir-rajja. U allura meta dawk raw dawk id-dawl tal-anġlu, dawk ħasbu li ġejja s-saħta talla fuqhom. Imma dik li kienet saħta fil-fatt kienet aħbar tajba. La tibżgħu għalik jidhom la tibżgħux l-anġlu. Itwerru. La tibżgħux, ġejt inwasslukom aħbar ta' ferħ li jkun għall-poplu kollu. U x'wassalhom biex jaċċettaw illi Alla sar bniedem? X'wassal? Hija l-umiltà tagħhom. L-umiltà tagħhom. Sant Wistin fil-konverżjoni tiegħu kellu problema kbira. Meta kien qiegħed isir nistran, isir Kristjan, kellu diffikultà kbira. Għax il-Vanġelu kien jaċċettaħ kollu, il-valuri tal-Vanġelu kien jaċċettawhom kollha, il-maħfra, l-imħabba, il-ħniena, il-ġustizzja. Beda jaċċettaħ kollu l-Vanġelu, Sant Wistin kien bniedem għarif, kien bniedem l-istudja u studja fuq l-istudja. U kellu problema, ma setax jaċċetta, imma kif jista' jkun Alla jsir bniedem, imma kif jista' jkun illi Alla jsir bniedem. U jirrakkonta Sant Wistin. Jgħid, u żgur li ma stajx naċċetta li Alla jsir bniedem. U żgur, għaliex? Jgħidu jien ma kontx li biżejjed biex naċċetta li Alla jsir bniedem. Meta jien sirt li ġifier sirt veru ma għax nippretendi. Meta jien indunajt li jien mina xejn, li jien fraġli, li jien dajjef. Meta jien indunajt li fija hemm ħafna djufija u ħafna fraġilità, allura mbagħad għalija kienet iktar faċli illi naċċetta li Alla sar bniedem. Allura Sant Wistin jikkonkludi jgħid trid ħafna umiltà, jew trid ħafna verità biex taċċetta l-umiltà ta' Alla. Kilmu lejjatina illi mmorru għall-essenzjal. Qegħdin fi żmien diffiċli, imma fl-istess ħin żmien illi jgħinna narfu u nifhmu dejjem iktar x'inhu l-essenzjal. X'inhu l-essenzjal? L-essenzjal hu l-imħabba vera. U m'hemmx imħabba vera mingħajr umiltà. M'hemmx imħabba vera mingħajr sempliċità, mingħajr rispett veru lejn il-persuna, mingħajr ma jien inqisek tassew daqsi jew forsi iktar minni. Issa,
Kieġobkom inqu bil-wieqfa u flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi. Meta naslu għal-kliem li fih nejdu li Ġesu minn Alla sar bniedem minn Marja Verġni, nieqfu ftejt namlu moment ta' silenzju biex naduraw dan il-misteru kbir. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewiet medmin għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seħa tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Nieqfu moment ta' skiet, naduraw dan il-misteru kbir. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnu. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema. Jiet fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fhom il-profeti. Fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika apostolika, nistqar mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tiegħi se jew nresqu quddiem il-mulej ċerti mill-ħnina u l-imħabba tiegħu it-talbiet u l-ħtiġijiet tagħna. Jew nitolbu għall-mexxejja ta' pajjiżna, nitolbu wkoll għalina, l-Knisja, għalina kollha kemm aħna, biex il-Vanġelu u l-aħbar it-tajba ta' Alla li jsir bniedem tkun għalina enerġija u qawwa ħalli nikbru fl-imħabba lejn xulxejn mod speċjali fil-familji tagħna. Nitolbu ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin minn batija, dawk kollha li minħabba il-Covid jinsabu magħluqin fid-dar kemm għax morda kif ukoll kwarantina. Nitolbu lil mulej biex jgħinna biex ninqdew dawn il-momenti l-ewwel qabel kollox biex narfu nilqgħu lil xulxejn, nieħdu paċenzja b'xulxejn, inħobbu lil xulxejn. Imma wkoll nilqdew dawn il-momenti biex narfu li ma hu l-iktar essenzjal f'ħajjitna. Nitolbu ismana, nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għaddejjin minn batijiet fi relazzjoni, dawk li jinsabu maqfula fiċ-ċentru ta' detenzjoni, fil-ħabs, nitolbu għal nieshom, għal dawk kollha li dan iż-żmien bil-ferħ tiegħu iġibilhom iktar pejs u kultant iktar dwejja. Nitolbu ismana, nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll ħalli din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija tejna nikbru fil-mħabba tagħna lejn Alla, imma fuq kollox tejna nikbru fir-relazzjoni u fl-intimità tagħna mal-persuna ta' Ġesu. Nitolbu ismana, nitolbuk mulej. Nixtieq nagħmel talba wkoll għal dawk li huma responsabbli mill-Villa Randil, il-ħaddiema kollha li blajnuna tagħhom stajna organizzajna din il-qudiesa. Nitlob ukoll għal volontieri u l-familji tagħhom li għenu fl-organizzazzjoni biex il-mulej jgħinna fil-ħidma tagħna fix-xogħol tagħna infittxu iwa ir-remunerazzjoni l-flus, imma fuq kollox infittxu li naqdu lil poplu li għalih aħna msejħin biex inservu. Nitolbu ismana, nitolbuk mulej. Fiskiet kull wieħed u kull waħda minna nżidu t-talbiet personali tagħna. Inroddu lek ħajr mis-sir qaddis, għaliex fil-providenza tiegħek inti tajtna lil-libnek permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħek mill-ġuf ta' Marija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Buħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għad tifħir l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħadd tkun toġbok mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-lum biex b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek naslu għall-glorja ta' Kristu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom, miegħek ukoll nerfgħu qlubna l-fuq, nerfgħuhom lejn il-mulej. nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb mamul bniedem rajna dawl ġdejt mid-dija tiegħek. Ek li aħna u narfu lill-Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ori tas-smewiet. Imbirek min ġej tissem il-mulej. Osanna fil-ori tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħajl ħobs rat il-ħajr qasam tali t-xipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddis ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara l-ikla bħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddis ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nraddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli il-Kardinal Marju, l-isqfijiet Charles u Joe u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Niftakru fil-mejtejn tagħna li għalihom nixtiequ nitolbu f'dan il-mument. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew niftakru li Alla missier u tanti ħobna li batilna lill-libnu biex jurina triq, ħalli aħna wkoll nkunu nistgħu nħossuna tas-sew li jidu bil-qalb ngħidu flimkien. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritend kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħa tiegħina, iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem u magħkom. miegħek ukoll. Għattu l-paċi lil xulxejn. Il-paċi ta' Ġesu, il-paċi ta' Betlehem, ta' salantkom ukoll, eżis telespettaturi fid-djar tagħkom. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Issa nabżawkom biex dawk li jixtiequ jitqarbnu jibqgħu bil-wieqfa, l-oħrajn kemm ipoġġu bil-qiegħda. Grazzi. Ġara illi meta kienu hemm Marija li ilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha fi sqietu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm posta lihom fil-lukanda. Min din il-maxtura Ġesu għalina llum huwa Ewkaristija. U għalhekk ejjew nilqgħu dan id-don kbir ta' l-iben Talla li jsir bniedem għalina. San Ġwan jispjega bi kliem aktar ċar u jgħid isir laħam għalina. Tassew l-Ewkaristija, il-ħobs ħaj li niżel mis-sema, hija il-laħam. Dak li twilet f'belt il-ħobs, dar il-laħam, Bet Lehem, sabiex ikun dak li mantnina fil-ħajja tagħna. Dinja l-festa tal-miliet li llum qegħdin niċċelebraw. Warikom illi ma tistgħux tirċievu sagramentalment l-Ewkaristija minħabba l-kondizzjoni tagħkom bħalissa. Nitolbu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi f'dan il-miliet biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti
jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ejjew inkomplu nikgustaw il-ġmiel u l-kobor ta' dan il-miraklu. Il-miraklu tal-inkarnazzjoni li bentalla illi jisir bniedem kif għallilna l-isqof Anton Tewma fl-omilja tiegħu trid qalb umli biex tilqa dan il-misteru kbir tal-imħabba ta' Alla. Misteru li jkompli jitwettaq flotja sħiħa tiegħu fl-Ewkaristija mqazza. Dak illi sar bħall-ikel mill-maxtura għal-bejjem, dak illi tarbija ċkejkna tqiegħed minn Ommu Marija fuq ftit tiben minn fejn jieklu l-annimali, issa jsir għalina l-ikel u x-xorb tar-roħ. Dan il-miliet imma f'kull ġurnata il-Mulej Ġesu rid ikompli jikkonferma din l-imħabba ta' Alla l-Missier għal kull wieħed
u waħda minna. Infakrukom illi din hija xandira diretta minn Villa Randil fil-Belt Victoria Għawdex fejn l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma jiet jiċċelebra l-aħħar qudiesa tal-ġurnata f'din is-solennità tat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-liturġija li qed tiġi ċelebrata hija dik tal-lejl qaddis tal-miliet, propju lejl li fil-liturġija mqazza jkompli jitwal għal 8 tiem sħaħ f'din l-ottava illi tibda propju mill-lum. Għalhekk ejjew inkomplu ngħixu dan il-ferħ tal-miliet, ferħ illi jmur lil hemm minn kull sitwazzjoni anki ta' diffikultà nistgħu ninsabu fiha bħalissa minħabba il-pandemija. Dan il-mument ta' ringrazzjament qarribna lejn tmiem din il-quddiesa illi qed tiġi ċelebrata llejla fil-preżenza sabiħa ta' diversi familji. Il-mulej li joġbu jiġi ġofina u jiġi ġofina l-mulej biex verament jibqa' magħna, mhux sempliċement għal dan il-moment imma biex jibqa' magħna tul ħajjitna kollha. Jimlina bil-qawwa tiegħu, jimlina bil-imħabba tiegħu, fuq kollox jimlina bil-fiduċja biex naffrontaw is-sitwazzjonijiet tal-ħajja b'pożittività, b'ottimizmu, jew il-kelma iktar preċiża bit-tama, bit-tama. U liben Talla sar bniedem u għammar fostna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. U liben Talla sar bniedem u għammar fost. glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. U liben Talla sar bniedem u għammar fost. glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nitolbu. Għatina li tolbuk mulej Alla tagħna li aħna li nġbarna ferħana biex niċċelebraw it-twelid tal-feddej tagħna ikun jisħoq ilna nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristu Sidna. Amen. Min qalbi nixtieq nawguralkom miliet ħieni miliet qaddejs lilkom u lill-familji tagħkom. Permettu li nerġa' nirringrazzja lill-responsabbli mill-Villa Randil, l-ħaddiema u lil dawk kollha li jgħenu biex din il-qudisa se tiġi organizzata. Grazzi ħafna u awguri mill-qalb il-miliet it-tajjeb. Il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-lejla tajba lil kulħadd. U hekk eżis telespettaturi naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta minn Villa Randil fejn l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma mexxa l-quddiesa tal-miliet propju
fil-għaxija ta' din il-festa għażiża għalina l-insara, propju minn dan il-post ċentrali, post anki kummerċjali, imma fl-istess ħin ta' mistrieħ oasi ta' mistrieħ fil-qalba tal-belt ta' Għawdex. Aħna wkoll allura nagħlqu din ix-xandira tal-lejla illi nittamaw illi komplit ukoll tfarraġ u timla bil-ferħ il-qlub tagħkom f'dan il-jum qaddis tal-miliet. Nixtiequ nirringrazzjaw il-Mary's Angels Choir ta' Ħattart Malta illi blajnuna tal-kant tagħhom stajna wkoll nanimaw b'mod sabiħ din il-liturġija tal-lejla, propju anki intemmu b'dan l-innu sabiħ, innu illi huwa tipikament tal-miliet Malti, lan il-bennina ta' Ġesu Bambin, jew kif inhu magħruf aħjar ninni la tibkix iżjed. Min-naħa tagħna f'isem l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Kurja Djoċesana ta' Għawdex u f'isem l-isqof u l-kollaboraturi kollha tiegħu fil-Kurja nixtiequlkom minn qalbna il-miliet it-tajjeb.